Mill-aħħar konferenza ntqajna mal-Segretarju Parlamentari Falzon illi kellna laqgħa kordjali ħafna miegħu u għafhem ħafna dak li aħna qegħdin ngħidu u spjegalna wkoll illi il-Gvern pratikament qed jgħid illi l-art li kien biħsibu juża għal dan il-proġett hija fejn hemm il-barracks tal-Busbeżija biss, mhux il-pjanti kollha li ntwerew hemm Milju Group fejn hemm pjan sieħ biex isir National Shooting Range b'5 ranges differenti. Ovvjament xorta u ta' nix nifhem li issa għadha deċiżjoni ma tieħdiġ u allura iktar u iktar issa sejrin jaħsbu ftit fuq il-futur ta' din ir-range jekk għandix issir hemmhekk. Veru wkoll li m'hemm l-ebda deċiżjoni s'issa allura għadna qed nistennew. Però kif tispjega l-fatt li l-konsorzju Russu jidher li għandu jidher laħa pożizzjoni u diġà ntqal li huma viċin li jiffirmaw ftehim. Iva dina ħaġa li miċara xejn. Ġifieri miċara xejn, ġifieri il-U Group kienu press release kienu qalu ċar li it's a matter of days li ħajġi firma dan il-kuntratt. Min-naħa tal-gvern ma jidirx li qegħdin jgħidu l-istess ħaġa. Hemmhekk aħna ma nafux, jiena ma nafx. Issa it-tedida li rċevejtu l-bieraħ. Tajjeb, it-tedida tal-bieraħ ma kienet xejn sabiħa għaliex it-teddid mhux sabiħ u mhux mod kif tiddialoga fuq issues bħal dawn li huma importanti. Pratikament fl-4 nofsinhar Fadelino Spiteri li huwa Ġeżwita li joqgħod Mount St. Joseph huwa superior tal-komunità fetaħ dan l-envelope indirizzata Jesuit Fathers. U fiha kien hemm bullet ta' vera flimkien ma' nota miktuba bl-Ingliż li pratikament kif ninterpreta jien qed tgħid isma' għodu attenti aħjar tal-oħalkom għaliex inkella issibu semkom bullet bħal dan. Da mhux affarijiet sbieħ għalina ġifieri huma affarijiet li tajt isma' da jagħmel ħsara biss għall-kampanja li qegħdin nagħmlu għaliex dina hija kampanja kbira li qegħdin nagħmlu biex jiġi protett Mount St. Joseph u l-kwiet tiegħu. Aħna li nixtiequ li nkomplu naqdu l-missjoni tagħna li nagħtu servizz il-eluf ta' nies li għaddu minn din id-dar. Nerġa' ngħid bħalma diġà fil-press conference li konna minna, Mount St. Joseph hija dar fejn imorru eluf ta' nies. Fil-fatt fil kampanja ta' awareness qed jiġu ħafna nies jgħidulna jisma' aħna verament nissapportjawkom għaliex dan huwa wieħed miftit postijiet fejn aħna nistgħu mmorru insibu lil nfusna, morru mal-familja, noqogħdu ftit tal-kwiet u allura rridu nagħmlu minn kollox biex ngħinukom biex ma ssirx ix-shooting range. U qed ngħid ma ssirx ix-shooting range mhux għax kif qalu li xi wħud speċjalment li huma shooters qalu li isma' inti ma trix tirranġa. Ngħidlhom le mhux għax ma rridx nirranġa, imma dak il-post li karatteristika prinċipali tiegħu huwa is-silenzju perfett. Jiena nemmen u ma noqgħodx nidejja ngħidha li minħabba s-sitwazzjoni, minħabba tant eluf ta' nies li huma favur Mount St. Joseph li jibqa' kif inhu, anke minħabba t-tedida tal-bieraħ, jiena naħseb li l-gvern għandu jaġġel u jieħu deċiżjoni. Li ħaġa bħal din tkomplittu inutilment naħseb jiena ma tagħmilx sens, jiena nemmen verament li għandha tittieħed deċiżjoni u naħseb l-awtoritajiet għandhom jisimgħu illi apparti mill-twemmin politiku tan-nies, ħafna nies qed jgħidulna isma' apparti dan aħna verament nemmnu li mhux posta x-shooting range ħdejn dar bħal Mount St. Joseph.